F'ċirkostanzi normali dak li seħħ fil-belt qatt ma jiġi rapportat fuq dan l-istazzjon, iżda l-kummenti li ntqalu waqt li raġel barrani prova jneħħi ruħu bidejh mhux biss huma kundannabbli iżda jitfgħu dawl fuq il-ħtieġa ta' għarfien akbar dwar is-saħħa mentali. Kollox beda meta raġel der fuq is-sur ta' Hastings jgħeddet li se jneħħi ħajtu bidejh u fil-waqt li l-pulizija intervjenew immedjatament, ftit il-bogħod inġabru grupp żgħir ta' persuni iħeġġuh jaqbes jgħidu illi kien bix-show u sansitra jinstemaw jgħidu li aħjar jinfaqa' mal-art. Dawn il-kummenti li ġew pubblikati mis-sit timesofmalta.com ġabu kundanna enormi. Mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jgħid li dan kollu juri kemm jeħtieġ li nibżgħu għal xulxin għaliex kull wieħed waħda minna għandu valur. Bernard Grech saħaq illi l-koll għandna mhux biss obbligu ċiviku lejn xulxin imma obbligu morali illi nifqu ma' xulxin jekk tassew irridu nissejħu familja Maltija. Tal-anqas jekk ma tafx kif għandek iġġib ruħek f'mumenti bħal dawn ċempel lill-pulizija jew l-emerġenza. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella biex nuru rispett u empatija lejn xulxin fl-aktar mumenti fraġli u mhux l-ewwel ħaġa li tiġi f'moħħna ikun is-sensazzjonaliżmu. Netnews ingħaqad ma' dan l-appell fil-waqt li nikkundannaw il-kummenti orribli li anke ċirkolaw fuq il-midja soċjali. Intant kien grazzi għal intervent f'waqtu mingħand ta' pulizija illi dan ir-raġel ġie salvat.